konna labu il-futbol u mbagħad iddeċidejna li naqdu tim għar-regatta. 2 minna mill-Marsa u 2 minna minn Ħall-Qormi. Barra li ninżlu naqtfu fil-baħar, ġili mmorru ġirja, mmorru niġru bħala tim, u ġili mmorru il-ġim ukoll. Fil-Kastana aħna għandna naqtfu 3 xhur u minn meta bdejna nippreparaw għal din it-tiġrija. Nkunu naqa bi pressure, naqa żgħira naqa pressure għax tkun l-ewwel darba, imma naħseb li għandna mmorru tajjeb. Għalina r-rebħa tfisser ħafna, inna ninżlu nitrenjaw kważi kuljum. Barra minn hekk kienet jinżel jikkowċjana Clyde De Battista, ħafna paċenzja bina, għallimna wkoll naqtfu.